kull fama u mur orqod. Ek jgħid il-qawl Malti u hekk qalu kollu uffiċjal tal-Leża Pierre Zerafa li ma' TVM News tqar li n-nies jassoċjaw lil-Leża sempliċement ma' ċitazzjonijiet. Fil-waqt li veru li ċitazzjonijiet huma parti mix-xogħol li twettaq il-Leża bħala prattika ta' regolazzjoni u infurzar, hemm bosta servizzi oħrajn li tagħti lill-komunità bħal muturi li jeskortaw xi dgħajsa kbira, karozzi kbar jew nies importanti. Għandna wkoll is-servizz tal-collisions. Jekk inti ħbad bil-karozza, jiġi l-uffiċjal dejjem jekk ma jkunx hemm inċident li weġġat persuna, għax f'dak il-każ tidħol il-pulizija, jew inkella ma tkunx sempliċement front to rear il-ħabta u tiġi assistit mill-uffiċjali tagħna. Għandna wkoll niftaħar biha illi għandna l-education campaign fejn nindirizzaw tfal minn età vera żgħira qed nitkellmu minn 3 years sa 6-7 u l-qudiem anke nindirizzaw tfal beta ikbar, imma bħalissa għadna nindirizzaw tfal żgħar u nedukawhom fl-iskejjel, immorru fl-iskejjel u nagħmluhom talks tkun interattiva ħafna bis-singing, bis-sing-along. TVM News żar l-aħħar jum tal-Expo f'Taqali fejn tkellem ma' persuni li jaħdmu fuq oqsma differenti taċ-ċivili. Fost dawn, iċ-Chief Assistant Rescue Officer f'dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Anthony Pisani, li qal li apparti id-dmir tagħhom li jsalvaw u jipproteġu, ikollhom diversi taħdidiet fl-iskejjel u fil-lokalitajiet fejn jispjegaw x'għandhom jagħmlu f'każijiet ta' emerġenza u jfakruhom fin-numru 112. Immur nagħmlu visits ukoll fil-fabriki. Ovvjament dik barra li tkun edukattiva, tkun iktar edukattiva għalina biex aħna ovvjament nkunu nafu dik il-fabrika per se x'tagħmel ħalli jekk alla ħares qatt ikun hemm nar aħna jkun diġà kellna idea ta' x'tipi ta' perikli hemm f'din il-binja. U Luke Bartolo minn Infrastructure Malta qal li apparti l-proġetti li tagħmel twettaq ukoll b'mod regolari proċessi ta' testjar. Llum għandna dak tal-Entiskid li bażikament l-apparat juri jekk l-asfalt għadu xjati biżżejjed grip u resistenza għal vetturi li jintużaw fit-toroq u dan l-apparat għalhekk jintuża u kif ukoll għandna il-mikroskop li bih inkunu nistgħu nistudjaw il-kontenut tal-materjal li jekk jiġi fit-toroq. Fil-każ partikolari li qed niżobbixxu llum qed nuru iż-żeba li fiha li jinkludu l-glass beads bħala reflectivity fiż-żeba meta jintuża fil-ħinijiet ta' bil-lejl. L-Expo għalqet il-bibin tagħha l-ħadd filgħaxija wara li għall-bosta ġranet esponit il-karrieri differenti fiċ-ċivili.